Waqt li kull ma jmur aktar pazjenti qed jidħlu l-isptar minħabba l-imxija tal-influenza, madwar 200 volunteer qed ikunu ta' spalla għal bosta pazjenti fl-isptar Mater Dei. Fil-fatt huma jagħmlu ma' 3000 siegħa kull xahar f'ħidma volontarja fl-isptar. Dan permezz ta' Volserve, inizjattiva li ilha għaddejja għal 12 sena u hija mmexxija minn SOS Malta. Eluf ta' volontiera ġew marru, Volserve għandha task force ta' bejn 180 u 200 volunteer attivi f'ħafna mid-dipartimenti kollha mifruxa mal-isptar. Il-ħidma tingħatalhom mit-tmexxija tal-isptar u l-volontiera jagħtu daqqatit billi jakkumpanjaw lill-pazjenti u jservulhom l-ikel jew jagħmluhom xi kikra tè jew kafè. Huma jgħinu wkoll f'xi xogħol klerikali u jkunu ta' wens għal dawk il-pazjenti li ma jkollhom lil ħadd min imur jarhom. Waqt żjara li għamel id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn fl-isptar, Tessica Milleri li ilha 8 snin volontiera spjegat ix-xogħol li jagħmlu fl-isptar u xi jfisser għaliha x-xogħol volontarju. Qiegħda fil-oftalmic, qiegħda outpatient jiena, ngħinhom hemmhekk li jkun hemm bżonn u ħadd ieħor qiegħed bit-troli jew fis-swali jew l-onkoloġi hemm ħafna. Inħeġġeġ il-kull min qed jismani biex jitħajjar ħalli jidħol fil-xogħol volontarjat. Jiena nista' ngħid li x-xogħol volontarjat iktar ħadd milli tajt. Ir-reklutaġġ tal-volontiera jsir darbtejn fis-sena u jingħataw taħriġ u appoġġ professjonali. Il-Ministru Fearn qal li apparti l-professjonisti biex il-ħidma tkun waħda holistika jeħtieġ ix-xogħol volontarju li fi kliemu jagħti dik l-imħabba li jkun hemm bżonn. Ma' xogħol kliniku mbagħad irid ikun hemm dik in-naqra imħabba. U dik jipprovduha l-mijiet ta' volontiera li għandna jaħdmu kemm fiċ-ċentri tas-saħħa kif ukoll f'Mater Dei u isptarijiet oħrajn, illi b'dedikazzjoni kbira u ħafna drabi b'sagrifiċċju kultant tal-ħin libru tagħhom iqattaw sigħat jagħtu servizz il-pazjenti tagħna u l-qraba tagħhom ġewwa Mater Dei. SOS Malta qiegħda taħdem fuq inizjattiva oħra bl-isem Volhealth fejn permezz tagħha ix-xogħol volontarju ikun estiż fiċ-ċentri tas-saħħa wkoll. L-implementazzjoni tagħha għadha fl-ewwel stadji hekk kif l-irwoli tal-volontiera għadhom qed jiġu stabbiliti. SOS Malta hija impenjata li matul is-sena l-ġdida Volhealth tkun ta' suċċess hekk kif għaddejja ħidma mal-kunsilli lokali u laqdiet mhux governattivi fil-lokalitajiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.